Vanessa GAUCI, għandi 15 sena u studenta. Vera kon nervuza, ovvjament, għax is-soltu meta nkanta qudiem ħafna aktar nies milli erba' persuni biss u fehem bdejt nara l-ġudges ħares li xulxin li ngħid taw x'qed jgħidu fuq is-spezza ta' tajjeb sejra jew qed nagħmel xi ħaġa ħażina. Then you see it's not me, it's not my family. Il-fatti ta' n-standing ovation nifem xaġa kbira ħafna ma konċa n-standija. Għandek leħen, għandu kwalità mill-nisba. Il-fatti li ira għati dal-komment vera. Għattek bivera speċta, oh, ira l-osko! Speċta d-boost ju, speċament għadek għadek tibda fil-industrija mużikali. Minnaw għet nibda għal dal-pass kbir ta' tiegħi fil-mużika. You say you want a leader, but you can't seem to make up your mind. You better close it and let me guide you, guide you to the map. U deċidejt illi nqom fuq il-pjanu għax ħaġa li kienet unexpected. I got the reaction that I wanted, jiġifieri milli qalu l-judges. Filippa qalt li l-performance tiegħi kienet tajba għal-live shows, dik vera kontet vera xtaqt nismaħħa wkoll għax ħassejta illi vera kienet perfetta l-performance u hopefully l-performances li ħanati għal-live shows ikunu tajbin daqsa jekk mhux aktar. Il-fatt li għaddejt għal-live shows vera kulħadd li kien hemm fil-judges houses vera kien tajjeb u again tajt x'kemm minn għadna. Is-soltu meta nidħol festivals dejjem kon noqgħod waħdi fir-rock nagħrx. Imma vera naqgħad ma' n-nies u niftakar l-ewwel interview li kelli għedtilhom illi hopefully out of this experience nagħmel ħafna ħbieb ġodda u għamilt ħafna ħbieb ġodda vera għal qalbi. Mużika li nisma' jiena vera nisma' varjetà wiesa ta' mużika, jiġifieri fil-li nintefa fuq rock, ACDC, Queen, Metallica, whatever. Ġieli nintefa fuq 40s, 50s, jazz. Ġieli nintefa fuq aktar modern day songs, indie, ekkuwek. Lisa hija avvanzata ħafna iżjed, matura ħafna iżjed għall-età tagħha. Kemm b'talent u kemm bħala maturità mużikali. Dal-aħħar bdejt naħdem ma' Ivan fil-mentoring u vera tieħu gost. Ivan vera jidħol fid-disco għad li nkunet inkanta, jtini dawk il-pointers biex nkun aħjar, vera bniedem. Alright, Ivan, ħafna tieħu gost naħdem miegħu. Ħanipprova nibqa' Lisa li jafu s'issa. Ħanipprova naqleb ukoll aktar diski moderni milli Zombie, Purple Rain, dawk aktar antiki classics. Ħanipprova nirsa aktar modern imma n-nies xorta jafuhom biex xorta nżommhom miegħi. Looking forward ħafna live shows għalfatt li issa f'idejn in-nies bħala ġaġ anki bħala mentor qed nagħti l-pariri u l-esperjenza kollha tiegħi il-kontestanti tiegħi ovvjament biex on the night, kull night huwa final. Sambat f'idejn in-nies li jaraw min irdu jżommu jew le. Verament l-importanti li titla' hemmhekk tagħmel l-għalmu tiegħek li inti tajt il-100% tiegħek.